Huwa proprju l-mument importanti għall-istorja ta' kultura għal-gżejjer tagħna. Hekk kif għamilna proprju lura fl-2015 fejn tajna bidu tajna rikonoxximent għar-razza tal-kelb tal-kaċċa ta' Malta. Fl-2015, Dr. James Galea u Dr. Martin Debattista nedew studju ġenetiku biex bekkilhom il-ġurnata ikkonkludejna li r-razza tal-kelb tal-kaċċa ta' Malta hija waħda unika għall-gżejjer tagħna. Huwa proprju fejn matul daw is-snin naraw l-interess għar-razza tal-kelb tal-kaċċa ta' Malta qiegħda tikber mhux biss fuq ambitu lokali imma wkoll internazzjonali. Illum proprju Dr. James Galea ġie appuntat Chairperson tal-Klabb tal-kelb tal-kaċċa ta' Malta li huwa klabb fih dan il-Federazzjoni Kaċċaturina Sabu Konservazzjonisti fejn dan il-klabb l-għandi huwa li jissalvagwardja u jipromovi r-razza. Żgur li persuna bħal Mu James li għandu passjoni kbira għall-klieb, mod partikolari għall-kelb ta' kaċċa ta' Malta, nafu li ħan komplu nżidu l-edukazzjoni, ħan komplu nissalvagwardjaw ir-razza u fl-aħħar mill-aħħar ħan nippromovu r-razza mhux biss fil-gżejjer tagħna imma wkoll fil-kontinenti globali. Illum kelli l-unur li ġejt appuntat bħala Chairperson tal-kelb tal-kaċċa ta' Malta. Nirringrazzja ħafna l-President u l-Kumitat tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba għal din il-kariga. Issa b'impenn ikbar bejn ir-razza tal-kelb tal-kaċċa ta' Malta irridu nħarsu l-futur, irridu għandna pjan sabiħ għal din ir-razza fejn l-ewwel ħaġa ħalli nedukaw il-poplu Malti, nedukaw il-breeders ta' din ir-razza, nedukaw ukoll kull min għandu dan il-kelb. Il-tieni ħaġa huwa ħanaħdmu bisħieħ biex nissalvagwardjaw b'mod professjonali, b'mod xjentifiku din ir-razza. Għandna pjanijiet sbieħ biex għall-futur jirnexxielna nirrikonoxxu din ir-razza mhux biss din l-art tagħna, imma wkoll internazzjonalment mal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Klieb FCI. Din il-kariga ħadt impenn biex nippromovu l-kelb tal-kaċċa ta' Malta, biex nippromovu din ir-razza b'mod xjentifiku, b'mod professjonali, mod li l-pubbliku in ġenerali jaraf japprezza iktar din ir-razza u wkoll ħalli naħdmu bisħieħ ma għandna diversi proġetti fil-futur qarib anki biex nsaħħu l-isem ta' din ir-razza b'mod internazzjonali u fl-aħħar nirrikonoxxuha bħala razza stabbilita mad-dinja.